Mhuwiex dan is-servizz tas-saħħa li kien imwiegħed lill-poplu Malti. F'konferenza tal-aħbarijiet, l-MUMN qalet li s-soluzzjonijiet li qed ikunu proposti għal problemi persistenti li qed jiddominaw huma biss ta' konvenjenza u mhux ibbażati fit-tul. Fosthom l-idea tal-Ministru Joe Cassar illi jiżdiedu s-sodod fi kmamar bla faċilitajiet għal iktar minn pazjent wieħed bħal ossiġnu u bażer għall-assistenza medika. Minkejja l-kummenti tal-kap eżekuttiv tal-isptar li issa spiċċat il-problema ta' pazjenti fil-korriduri, il-President tal-MUMN Paul Paċi jgħid illi sal-lum wieħed jista' jara bajnejh illi l-problema għadha hemm. Sejjaħ is-sitwazzjoni bħala falliment politiku. Li s-sistema li qed jadottaw ta' soluzzjonijiet li niftħu iktar postijiet mhux adattati għal morda, naħseb jiena llum tat li huwa falliment politiku Mater Dei. Dan huwa d-disa post li nfetaħ fil-kuruturi, issa kaswali u xorta jibqgħu l-pazjenti fil-kurutur. Naħseb falliment iktar minn hekk ma sax ikollok. L-MUMN qalet li kien minn dejjem ovvju li se tinqara l-problema ta' nuqqas ta' spazju. Min ippjana Mater Dei żbalja bil-kbir għaliex bnieh binqas sodot minn St. Luke's fejn diġà kien hemm problema ta' spazju. L-MUMN qed tipproponi li jinbnew swali ġodda f'kull dipartiment u għalhekk hemm bżonn ta' sptar ġdid. Qed tipproponi wkoll li jkunu żviluppati protokolli ġodda għar-rilaxx tal-pazjenti. Sa dan it-tant l-Assoċjazzjoni Medika Maltija esprimiet it-tħassib tagħha l-perikli li jistgħu jiffaċċjaw pazjenti f'din is-sitwazzjoni. Il-mam qalet li hija konvinta li l-kundizzjonijiet tal-istaff tal-Mater Dei huma ħafna aħjar meta l-pazjenti jkunu rikuverati fl-iswali u mhux fil-kurriduri fejn m'hemm l-ebda faċilitajiet.